B'investiment ta' €1,300,000 se jsir xogħol ta' riabilitazzjoni fuq wiet għajn Riħana li jinsab bejn il-Mosta u l-Bidnija u Tliemu bejn ir-Rabat u Ħaddingli. Bl-istaġun tal-ħarifa diħel ġmielu f'temp mill-isbaħ għal-mixja fil-kampanja, il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera ħabbar li se jiġi rriabilitat wiet Riħana fejn se jsir restawru bini mill-ġdid ta' 5,000 metru ta' ħitan tas-sejjieħ. F'dan il-wiet li joffri veduti mill-isbaħ u li wara sajf niexef reġa' bedu ħajja bix-xita li niżdet fl-aħħar ġimgħat se jsir investiment ta' €1,100,000 biex jiġi installat poġġaman tal-injam u ssir sistema ta' tisqija tal-ilma. Il-Ministru Herrera qal li f'dan il-wiet se jitħawlu 1,600 siġra warbu xella u se jsir xogħol biex l-ilma jgħaddi aħjar. Ħaġa importanti wkoll sa nirranġaw il-mod ta' kif jgħaddi l-ilma. Kif qiegħed l-ilma llum huwa blokkat, qed jikkrea u jikkawża għarar, jagħmel ħsara kbira. Naturalment se ninvestu ħafna biex jkollna l-ilma kif jgħaddi l-ilma jkun adekwat u ma jkollniex l-għarar. Ix-xogħlijiet fuq Tliemu li ħasmu mill-ewwel perjol tal-Kunvent tal-Nunzjata li l-Karmelitani għandhom f'dan il-wiet se jsir b'nefqa ta' €200,000 u se jibdew is-sena li ġejja. Id-Direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta Herman Gallia tkellem dwar l-importanza ta' dawn iż-żewġ proġetti u spjega x-xogħol li se jsir f'dan il-wiet għammil. Li huwa wiet iżgħar minn hawnhekk fejn ħankunu qed nagħmlu l-istess xogħlijiet simili bħalma ħanagħmlu hawnhekk ġewwa Riħana, ġifieri neħu l-ispeċi invażiva, tħawwil ta' siġar u tiswi anke ta' ħitan tas-sejjieħ. Dawn il-proġetti ser isiru b'fondi Ewropej bil-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Edward Zamit Lewis tkellem dwar l-importanza li l-fondi Ewropej jintużaw għal dan l-iskop. Li gawdew minn proġett agroambjentali li jkun hemm co-financing ta' 80% minn fondi Ewropej. Bis-saħħa wkoll tal-Musek illi ħadmet ma' Ambjent Malta mal-Ministru Jose Herrera biex jintlew l-applikazzjonijiet ħalli l-fondi ikunu eligibbli għalihom. Da xogħol irid jibqa' għaddej, hemm is-sostenibilità ambjentali li hija priorità għal pajjiżna, però mbagħad hemm is-settur agroambjentali għandna l-bdiewa u r-raħħala li rridu nsostnuhom għaliex huwa mezz tgħixin għalihom ukoll. Huwa qal li la darba jitlesta x-xogħol il-widien se joffru spazju ieħor miftuħ u sigura l-familji Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.